it-tnejn tar-raba' ġimgħa ta' Randan. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan, kapitlu 4, versi minn 43 sa 54. F'dak iż-żmien Ġesu telaq lejn il-Galilija għax hu stess xehed li profeta m'għandux ġieħ f'pajjiżu. Mela meta wasal il-Galilija, il-Galilin laqgħuh tajjeb billi il-koll raw kull ma kien għamel f'Ġerusalemm f'jum il-festa, għax huma wkoll kienu marru għall-festa. U raġa ġie f'Kana tal-Galilija fejn kien biddel l-ilma f'inbit. Issa f'Kafarnaum kien hemm uffiċjal tas-sultan li kellu ibnu marit. Meta sema li mal-ludija Ġesu kien ġie fil-Galilija, mar għandu jitolbu jinżel u jfejjaqlu lill-ibnu għax kien wasal fl-aħħar. U Ġesu qallu: jekk ma tarawx sinjali u weġubijiet ma temnux. Qallu l-uffiċjal: inżel mulej qabel ma jmut lit-tifel. Qallu Ġesu: mur, ibnek ħaj. Ir-raġel emmen il-kelma li qallu Ġesu u telaq. Huwa nieżel iltaqgħu miegħu l-qaddejja tiegħu u qalulu: ibnek ħaj. U staqsihom x'ħin kien meta beda jaqleb għall-aħjar u huma qalulu: il-bieraħ fis-7 siegħa telqu d-deni. Il-missier intabaħ li dak kien il-ħin meta Ġesu qallu: ibnek jgħix, u emmen u l-familja kollha tiegħu. Dan kien sinjal ieħor, it-tieni wieħed li jagħmel Ġesu meta ġie il-Galilija mill-Ludija. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Inti tersaq lejn Ġesu bil-fidi li jistenna minnek għal-fejqan, għal-maħfra u għat-trasformazzjoni fil-qdusija tixbaħ lil tiegħu. Il-mirakli ta' Ġesu huma sinjali li jimmanifestaw il-preżenza u l-qawwa tas-saltna tal-Alla. Meta uffiċjal qoli li probabbli kien mill-qorti ta' Erodi sema bir-rapporti tal-predikazzjoni u l-mirakli ta' Ġesu u iddeċida li jfittex lil Ġesu biex jitolbu favur speċjali. Li kieku din l-istorja seħħet fi żminijietna fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni kien jingħad uffiċjal qoli jitlaq beltu biex ifittex fejqan mirakulus minant Mastru Daxxa li kien joqgħod f'belt xkejkna. Kien meħtieġ kuraġġ kbir għall-uffiċjal ta' dak il-grad biex jitlaq u jivvjaġġa 20 mil biex ifittex lil Ġesu, sempliċi Mastru Daxxa mill-Galilija. Kellu jumilja ruħu u jaffaċċja wkoll iż-żeblieħ mingħand sħabu. U meta sab lil dan il-Mastru Daxxa li jfejjaq, Ġesu der qisu iddiżappuntaħ meta stqar bil-miftuħ li n-nies ma jemnux jekk ma jarawx xi forma ta' miraklu jew sinjal mis-sema. U probabbli li Ġesu għamel dan biex jgħaddi lir-raġel mill-prova, biex jara kemm kellu fidi imħeġġa u soda. Jekk jaqta' qalbu u jerġa' lura irritat u kien juri li mhux sinċer. Ġesu li għaraf x'tip ta' fidi kellu batu d-dar biċ-ċertezza li t-talba tiegħu instemet. U probabbli li ma kienx faċli għal dan ir-raġel biex jitlaq minn ma' Ġesu u jmur lura d-dar biss biċ-ċertezza tal-kelma li taħ Ġesu li ibnu kien se jfeq. Ma setax Ġesu imur id-dar ta' dan ir-raġel ipoġġi jdejh fuq ibnu u ma kienx imut.
L-uffiċjal emmen f'Ġesu u ħadu fil-kelma mingħajr ma ddubita jew qatt jitħasseb. U kien lest li jmur lura d-dar u jaffaċċa s-seblieħ u t-twaqqih għaċ-ċajt minħabba li kien poġġa l-fiduċja tiegħu fil-kelma ta' Ġesu. Il-ħniena ta' Alla turina l-imħabba ġeneruża tiegħu, imħabba li tmil lejna biex twieġeb għal miżerji u l-ħażen tagħna. Hemm xi erja f'ħajtek fejn int teħtieġ fejqan, maħfra, bidla u tiġdid? Jekk tfittex lil Mulej fiduċja u bil-fidi li jistenna minnek, u ma jiddiżappuntakx. U jiġi jiltaqa' miegħek aktar minn nofs triq u jagħtik dak li teħtieġ. Il-Mulej Ġesu qatt ma jirrifjuta lil min ipoġġi il-fiduċja tiegħu fih. Itlaq id-dubi u l-biżat, is-supervja u l-ħtija f'riġlej Ġesu u għafda fil-kelma tiegħu li ssalvak u f'imħabtu li tfejqek. Mulej Ġesu, imħabtek qatt ma tiġi nieqsa u l-ħnina tiegħek ma tispiċċa qatt. Għatini l-kuraġġ biex nitlaq is-supervja, il-biża u d-dubji tiegħi għal imħabtek li hi infinita, għall-erf u għall-arfin tiegħek. Għażiża Ommi Marija, itlob miegħi u għalija biex inkun qawwija fil-fidi, nippersevera fit-tama u nkun kostanti fl-imħabba. Amen.